Waqt il-kampanja elettorali l-mexxej Laburista illum Prim Ministru Joseph Muscat wiegħed li l-NGO se jkunu konsultati biex jinnominaw persuna jew persuni biex jirrappreżentawhom fuq il-bord tal-MEPA. Iżda meta din il-ġimgħa tħabbar il-bord il-ġdid maħtur minn Joseph Muscat innifsu ħareġ fiċ-ċar li dak li wieħed Muscat qabel l-elezzjoni ma ġiex attwat fil-prattika. Fil-fatt kien l-inġinier Marco Cremona li fuq Facebook esprima diżappunt tiegħu għal fatt li minkejja li l-NGO li hu li jirrappreżenta il-Malta Water Association għandha laqta ambjentali, ħadd minn din laqda ma ġie kkuntattjat jew ikkonsultat dwar il-ħatra tal-membri ġodda tal-bord tal-MEPA. Mela jiena s-Segretarju Ġenerali tal-Malta Water Association. Aħna NGO, ovvjament naħdmu fil-qasam tal-ilma. Ħankun onest kont surpriż illi rajt fil-gazzetti illi l-NGO ġew mistednin biex jinnominaw xi nies biex jirrappreżentawhom fuq il-bord tal-MEPA. U ħassejt li bħala NGO kena nirċievu dak l-invit li ma rċevejniex. Marco Cremona kompla jgħidilna li l-assoċjazzjoni li hu jirrappreżenta kemm il-darba kienet ikkonsultata waqt il-kampanja elettorali, tant li anke Cremona stess kien jiġi mistieden fuq programmi ta' Super One. Iżda issa li għaddiet l-elezzjoni, il-kuntatt bejn il-Gvern u l-assoċjazzjoni waqaf ħesrem. Bażikament aħna konna mistiednin biex nipparteċipaw fil-diskussjonijiet qabel l-elezzjoni fuq aspetti ambjentali. Ġifieri ħanedok il-Partit Laburista żgur li jaf li aħna neżistu. Ġifieri kont surpriż li jekk kien hemm din l-istedina l-NGOs, din l-istedina ma waslitniex. Il-mekkaniżmu ta' kif ħareġ tal-invit ma nafx imma. Sa dan it-tan dan l-istazzjon staqsa lil Robert Musumeci li għadu kif inħatar konsulent personali ta' segretarju parlamentari Michael Farrugia x'pariri diġà tali l-istess Michael Farrugia wara li kien is-segretarju parlamentari nnifsu li żvela dan waqt l-ewwel laqgħa tal-bord tal-MEPA. Fil-fatt ix-xogħol li għamel s'issa kien kollu b'mod volontarju. U x-xogħol għamel konsultazzjoni fuq diversi affarijiet illi se nkun qed inħabbru fil-ġimgħat li ġejjin. Fit-tweġiba tiegħu iżda Musumeci rrefera biss għal xogħol li kien għamel fil-leġislatura preċedenti u ma semma xejn dwar il-pariri li tal il-Michael Farrugia minn meta nħatar konsulent privat tiegħu. Robert Musumeci kontradixxa wkoll dak li qal Michael Farrugia meta qal li l-paga tiegħu għadha ma bdietx tiġi diskussa. Il-ħamis filgħodu iżda Michael Farrugia qal li għaddejjin in-negozjati fuq il-paga ta' Musumeci. U paga qed tiġi diskussa miegħu. Qed tiġi diskussa għadha mhix finalizzata. Waħda mill-ewwel biċċiet xogħol tal-bord il-ġdid ili ħaffef il-proċess tal-permess għal bini tal-power station ġdida li ġiet imwiegħda minn Muscat waqt il-kampanja elettorali.